Anzjana ta' 77 sena minn Witilajn tilfet ħajjita f'inċident ta' traffiku li seħ l-4 filgħaxija għal ħabta tal-10 fit-triq ħaż-Żabbar il-Fgura. Jirriżulta li kien hemm impatt bejn vettura misjuqa minn anzjan ta' 79 sena minn Witilajn li miegħu kien hemm passiġġiera l-anzjana u vettura oħra li kienet wieqfa fil-ġenb ta' triq. Mal-impatt il-vettura misjuqa mill-anzjan inqalbet bil-konsegwenza li kemm ix-xufier kif ukoll il-passiġġiera sfaw maqbuda fiha. Fuq il-post issejħu membri mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili u tim mediku li jgħenu biex setgħu jinħarġu l-anzjani mill-vettura. Sfortunatament l-anzjana ġiet iċċertifikat mejta fuq il-post filwaqt li l-anzjan ittieħed l-isptar Mater Dei minħabba li kien qed isofri minn xokk qawwi. Fil-vettura l-oħra kien hemm raġel ta' 43 sena minn Naxxar u mara li ma sofrew ebda ġrieħi. Raġel ta' 55 sena minn San Ġwan jinsab fil-periklu tal-mewt wara li qala numru ta' daqqiet barma li taqta'. Il-każ seħħ l-4 filgħaxija l-ħabta tal-10 f'Boathouse fl-Armir. Kienu membri tal-Pulizija mid-distrett tal-Mellieħa l-ewwel li marru fuq il-post, hekk kif intalbu jirrikorru wara rapport li ndarbu xi nies waqt serqa. Hemmhekk sabu membri tar-Rapid Intervention Unit jassistu lir-raġel li nstab mal-art f'ammont sostanzjali ta' demm. Tim mediku ħall il-vittma l-Isptar Mater Dei fejn kien iċċertifikat li jinsab f'qagħda kritika. Għalkemm l-investigazzjonijiet għadhom għaddejjin minn stħarriġ preliminari riżulta li allegatament l-aggressuri kienu 3 u mamda u serqu l-karozza tar-raġel b'din tal-aħħar instabet aktar tard fl-aħrax tal-Mellieħa. Ittieħdet l-isptar ukoll mara ta' 34 sena mis-swieqi li allegatament sfat vittma tal-istess inċident u ntrabtet mill-aggressuri. Hija kienet iċċertifikata li soffrit ġrieħi ħfief. Bil-każ ġie infurmat il-Maġistrat tal-Assa li ħatar diversi esperti biex jassistuh f'inkjesta maġisterjali. Id-Dipartiment tal-Investigazzjoni Kriminali u l-Pulizija tad-Distrett għaddejjin bl-investigazzjonijiet.